Iż-żjara tal-Papa Franġisku f'Malta. Bla dubju avveniment storiku li ġibet interess kbir, momenti li ħafna ser jibqgħu jiftakru għal omorhom, żjara li kienet rrappurtata fid-dettall madwar id-dinja kollha. Sintendi, mhux binqas f'pajjiżna. Filwaqt li normalment il-gazzetti tal-ħadd kollha jkollhom stejjer differenti dwar suġġetti differenti, iż-żjara tal-Papa ġabet ukoll magħha sens ta' għaqda bejn il-kmamar tal-aħbarijiet ta' pajjiżna hekk kif kollha rrappurtaw fid-dettall u b'ritratti sbieħ immens diversi momenti tal-Papa Franġisku fil-Gżejjer Maltin. Il-moment iddedikat xejn inqas minn 6 paġni għall-Papa fejn fost numru ta' ritratti li għanqlu emozzjoni l-editur ta' din il-gazzetta irrapporta wkoll dak li qal il-Papa Franġisku fl-ewwel diskors tiegħu f'pajjiżna fejn wissa dwar il-korruzzjoni u t-traġedja tal-immigrazzjoni. Ivan Martin u Mark Lawrence Zammit għas Sunday Times jitkellmu wkoll dwar din l-istess tema, kif ukoll dwar dak li qal il-Papa meta appella biex nibżgħu għall-ambjent. Il-Malta Today iddedikat paġna għal dak li qal il-Papa fid-diskorsi tiegħu iżda bħal ta' qabilha titkellem dwar l-appelli tal-Papa biex pajjiżna jiġġieled il-korruzzjoni. Fil-waqt li The Malta Independent fil-paġna ta' quddiem tkellmet dwar il-merħba sabiħa li ngħata l-Papa Franġisku u appena tiftaħ din il-gazzetta issib titlu li jitkellem dwar l-appelli tal-Papa kontra l-korruzzjoni. L-iktar titlu li spikka fl-analiżi tagħna tal-gazzetti huwa dak magħżul mill-illum, ħasla papali lir-razzisti u lill-politiċi korrotti. Bl-illum tajt li l-Papa kellu kliem qiebes kontra l-mibeda lejn l-immigranti, l-ispekulazzjoni tal-art u l-korruzzjoni. It-tema tal-immigrazzjoni kienet it-tema li bija bdew fuq quddiem l-edituri tal-gazzetta It-Torċa li għalkemm iddedikaw numru ta' paġni għaż-żjara tal-Papa imkien ma taw prominenza għad-diskors kontra l-korruzzjoni li wassal il-Papa Franġisku kif taw il-gazzetti l-oħrajn kollha. Fuq linja simili, il-gazzetta Kulħadd li f'żewġ paġni dwar iż-żjara tal-Papa titkellem dwar l-entużjażmu. Min-naħa l-oħra, il-medja internazzjonali kollha li rrapportat iż-żjara tal-Papa Franġisku f'Malta tat prominenza qawwija lid-diskors tal-Papa dwar l-immigrazzjoni fid-dawl tal-kriżi tal-Libja u anke it-tema tal-gwerra tal-Ukrajna.